Il-Knisja Kattolika madwar id-dinja il-Ħadd iċċelebrat il-Festa ta' Corpus, festa li tfakkar l-importanza tal-Ewkaristija fil-ħajja tal-Kattoliċi. Kmini filgħodu Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna mexxa qudiesa fil-Katedral tal-Imdina fejn fl-omilija tiegħu tkellem dwar is-sinifikat ta' din il-festa. Fid-dawl tal-fatt li issa restrizzjonijiet tal-COVID-19 tneħħew, Charles Scicluna fakkar kif dan il-virus għadu magħna u appella biex nibqgħu nieħdu ħsieb xulxin. L-Arċisqof wassal appell biex min jista' jersaq lejn il-knejjes u l-parroċċi u jirċievi l-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Diversi kappillani jgħiduli li jieħdu pjaċir jisimgħu l-nies jgħidulhom kemm jieħdu pjaċir insegwuha l-quddiesa fuq it-television ħaġa tajba. Imma jien ma nistax inqarbnek mit-television. Ma tistax tieħu l-ġisem u d-dem ta' Ġesu mit-television jew minn fuq il-monitor ta' computer ta' mobile ikun xi jkun. Għax Ġesu ma waqaf show virtwali imma jikla. Qegħdin nagħmlu festa lil ġisem u d-dem ta' Ġesu lil din il-festa li turi kemm iħobbna l-mulej, kemm hu tassew Emanuel Alla magħna. Din l-omelija f'din il-festa ħabtet fil-jum li fih f'pajjiżna kien iċċelebrat jum il-Missieru għalhekk l-Arċisqof wassal l-awgurju tiegħu. Illum iridu nsellmu lil tant missirijiet li jagħtu ħajjithom biex jobdu dan il-kmand ta' Ġesu li jmantnu lil uliedhom u jpoġġu fuq il-mejda l-ikel li għandhom bżonn għalihom infushom għan-nisa tagħhom, għat-tfal tagħhom. Ma niftakru wkoll f'tant familji oħrajn fejn xi ħadd irid ikun li ħsieb ipoġġi l-ikel fuq il-mejda. Imma llum insellmu l-missirijiet f'jum il-missier b'mod speċjali. Imma ma ninsewx l-ommijiet li ħafna drabi imislilhom jippreparaw l-ikel jew inkella sitwazzjonijiet oħra fejn dak li jkun anke jgħix waħdu. Festi speċjali matul din il-ġimgħa kollha, partikolarment fir-Rabat fejn ta' kull sena Corpus jiġi ċelebrat b'mod devozzjonali u bit-tradizzjonijiet kollha li jsawru l-festi Maltin, inkluż l-armar, il-banet u l-lob tan-nar. Il-ħadd ħarġet purċissjoni solenni bis-Santissimu Sagrament bis-sem tal-fratellanzi kollha tal-Parroċċja ta' San Pawl, purċissjoni li kienet tinkludi adorazzjoni quddiem Ġesu sagramentat bis-sem ta' tfal mill-Parroċċja Rabtija. Il-festa ta' Corpus Christi u allura l-festa tal-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu tmur lura għas-seklu 13 u din is-sena kienet waħda speċjali li xirritornaw iċ-ċelebrazzjonijiet marbutin ma' Corpus wara li kienu ilhom weqfin sentejn sħaħ minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija.